Id-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando jiżvela l-ewwel darba min kienu n-nies li kienu qed imexxuh fl-aħħar elezzjoni ġenerali meta sapruhu f'nofs kontroversja qawwija ħafna dwar żvilupp fil-Mistra. Fil-qorti għal mistoqsijiet tal-avukat Tony Abela qal li f'dak il-perjodu huwa kien segwa kelma b'kelma l-istruzzjonijiet ta' Joe Saliba u Richard Kakija Caruana. Dwar il-konferenza tal-aħbarijiet fuq il-PBS illi għaliha kien intbagħat bħala ġurnalista, Pulicino Orlando żvela illi qabel dik il-konferenza tal-aħbarijiet kien ingħata taħriġ dwar kif iġib ruħu minn Peppe Azzoppardi, illi fuq ix-xandir nazzjonali kull nhar ta' ġimgħa jippreżenta l-programm Xarabank. Azzoppardi tqabbad jagħmel dan mill-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista qal ukoll li wara li għaddiet l-elezzjoni ġenerali inbdiet kampanja ta' attakki kontrih maħsuba biex twassal ar-riżenja tiegħu. Żied li f'dan iż-żmien il-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia kienet qaltlu li uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista kienu talbuha biex tattakkah. Pulicino Orlando qal illi Caruana Galizia kienet semmit bismu lil Richard Kakija Caruana. Min-naħa tagħha iżda Caruana Galizia li kienet fl-awla ċaħdet dan u qalet li Pulicino Orlando huwa giddieb u żiedet li m'għadix tkellmu iktar, anki għaliex fi kliema qed joħloq il-problemi lill-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista qal li jibqa' jsostni l-verżjoni tiegħu żied illi Caruana Galizia kienet kelmitu permezz tat-telefon u infurmatu illi jekk kien se jsemmi din l-informazzjoni fil-pubbliku hija kienet ser tiġħad.